L-iżgħar ġenitur waħdu f'Malta għandu 14-il sena filwaqt li l-ikbar għandu 75. B'kollox 8457 omm qed trabbi lill-ulieda waħedha u 1749 missier qed irabbi waħdu. Dan qalitu fil-Parlament il-Ministru għall-Familja u Solidarjetà Soċjali Louise Coleiro Preca. Li bniedem irabbi l-ulied waħdu saret realtà ġdida f'Malta. Waħda mill-iktar sitwazzjonijiet li tiġbed attenzjoni leha hija r-realtà ta' persuni li qatt ma jkunu żewġu iżda li jkollhom l-ulied u li għalhekk jissejħu ġenituri waħedhom. Persuna minn kull 10 fil-Kottonera u l-Belt Valletta reġistrata bħala ġenitur waħedha, filwaqt li l-inqas irħula li fejhom ġenituri waħedhom huma ħaddingli ħattar tuħallija. Min barra din l-istatistika hemm ukoll ir-realtà ta' dawk li huma separati. Għalkemm is-sitwazzjoni bejn persuna separata u persuna li qatt ma żewġet hija pjuttost differenti, id-diffikultajiet li wieħed jiltaqa' magħhom meta jrabbi waħdu huma simili. Tkellimna mal-preżentatriċi Mojra Delija dwar xi tfisser li tkun persuna li qed trabbi tfal f'kuntest li huwa differenti minn dak li huwa meqjus normali. Trid tiġġagelja wkoll bl-affarijiet ta' tfal minn fejn se tiġborhom affarijiet lessons l-emmulaw. Hija diffiċli ħafna iktar fuq l-om jien nara. Staqsejna x'tista' tagħmel is-soċjetà sabiex ma tkomplix titfa' piż fuq sitwazzjonijiet bħal dawn. Tinkwetani għax kemm hawn ommijiet li għandhom pagi biex iħallsu nanny, biex iħallsu nursery. Il-pagi mhumiex daqshekk għoljin li tajbin biżejjed biex inħallsu dawk l-ekstra, speċjalment l-ommijiet. Is-soċjetà forsi tkun tista' tgħin fejn jidħlu kumpanniji kbar li jkunu aktar lenient fuq ħinijiet ta' tfal jew forsi fuq xi ħinijiet li aħna nkunu marbutin bihom li rridu niġbru tfal u nieħdu tfal forsi għand in-nanniet, forsi għand ħutna li għajnuna, naħseb hekk nistgħu ngħinu lil xulxin. Mhux ta' min jinsa li hemm ukoll irġiel li qed irabbu waħedhom. L-ikbar ammont ta' missierijiet waħedhom huma f'San Pawl il-Baħar u Pembroke. B'kollox hawn 10,206 persuna li huma rreġistrati li qed irabbu waħedhom f'Malta, filwaqt li 3114 jirċievu assistenza soċjali.